Id-Direttorat tal-Promozzjoni tas-Saħħa u l-Prevenzjoni tal-Mard ħareġ twissija minħabba żieda f'dawn il-jiem fit-temperaturi li kkawżaw biex jintilef l-ilma fil-ġisem brati ferm aktar maġlin u li dan faċilment jista' iwassal għal heat stroke. Għaldaqstant sar appell importanti fost l-oħrajn biex wieħed jixrob l-ilma regolarment u jiekol aktar ikel frisk. Fit-tmiem il-ġimgħa u l-bidu għal-ġimgħa d-dieħla it-temperaturi f'pajjiżna se jilħqu 38 grad Celsius, bit-temperatura mistennija tinħass sa 40 grad Celsius. Intqal li sħana tista' taffettwa lil kulħadd, iżda ċerti sezzjonijiet tal-poplu għandhom riskju ferm akbar minħabba il-vulnerabilità tagħhom fosthom anzjani, trabi u persuni b'kundizzjonijiet kroniċi. Id-Direttorat qal li wieħed għandu jevita kull espożizzjoni bla bżonn tax-xemx b'11 ta' filgħodu u l-4 ta' wara nofsinhar. Appella wkoll biex kulħadd iżomm f'risk billi anke ġewwa joqgħod fl-aktar partijiet friski tad-dar jew tal-post tax-xogħol u jingħalqu il-purtieri ma' twieqi faċċata tax-xemx. Minn barrek sar appell favur il-biss ħafif, ħadd ma jitħalla f'vettura magħluqa miexi barra isir fid-del u jiġi applikat is-sunblock. Id-Direttorat ukoll irrakkomanda li anzjani u dawk aktar friskju jiġu iċċekkjati regolarment, speċjalment jekk jgħixu waħedhom. Mowġa ta' sħana qed taħkem partijiet tan-nofsinhar tal-Ewropa u l-majjistral tal-Afrika b'temperaturi rekord jistgħu jintlaħqu fil-jiem li ġejjin. It-temperaturi mistennija jaqbżu l-40 grad Celsius f'partijiet ta' Spanja, Franza, il-Greċja, il-Kroazja u t-Turkija, waqt li fl-Italja kapaċi jilħqu saħansitra 48.8 gradi Celsius. Fil-fatt inħarġet twissija tal-ogħla livell f'10 ibliet, inklużi Firenze u Ruma.